Joe Bartolo, attivist soċjali u li kien jifforma parti mill-Alleanza kontra l-Faqar. Ta' 69 sena Bartolo ħalla din id-dinja wara xogħol kbir li wettaq fis-soċjetà tul ħajtu. Bartolo kien meqjus bħala vuċi soda għal vulnerabbli. Il-mewt tiegħu tħabbret minn bintu stess fejn selmet il-memorja ta' missiera u qalet li żgur mhux se tinsa t-tbissima ta' dak li rabbiha. Kienu bosta li selmu l-memorja ta' Bartolo fosthom ħabib antik tiegħu, il-professur tal-istorja Dominic Fenech. Il-professur Fenech irrimarka s-sem importanti li ta' Joe Bartolo fit-tibdil tal-liġi tal-kera. Kien attiv ħafna fuq il-inflazzjoni kontra l-faqar u anki naturalment kif jafu ħafna kien protagonist biex bidlu l-liġi tal-kera ħalli forsi jisosti daqsxejn il dawk in-nies illi ma jaffordjawx jixtru id-dar tagħhom. Għalilna Joe Bartolo kien vuċi soda l-batut u l-vulnerabbli. Spjeganna wkoll kif Joe biddel ħafna xogħlijiet, kien saħansitra diplomatiku fl-Ambaxxata Maltija f'Pariġi. Spjega kif Joe Bartolo kien bniedem koltu ta' kontribut qawwi fil-moviment laburista. Għamel żmien jaħdem għar-rasu hawnhekk l-Università wkoll kien strumentali li beda kooperattiva tal-kodba, tal-beħ tal-kodba. Il-ħabib ta' Bartolo magħruf bħala Islupi spjeganna wkoll minn fejn nibet il-laqam ta' dan ir-raġel meqjus xellugi u li ħab li żgħir. Jgħidu l-Islupi dak għax meta kien għadu żgħar ġuvnut. Kien hemm bar minn għall-gżira minn fejn u meta kien imur ġo dal-bar li ħaġa li jagħmel jixħed 6 pence dak iż-żmien bis-soldi, 6 pence ġol jukebox u jdoq diska li kienet Hang on Sloopy. Intant fi stqarrija il-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Joe Bartolo bniedem li ta' kontribut kbir fil-ġlieda kontra l-faqar u fil-qasam tal-housing soċjali. It-telfa tiegħu hija telfa s-settur kollu tal-akkomodazzjoni soċjali. Ir-reazzjoni ta' bosta għal din l-aħbar ta' niket hija l-akbar xhieda ta' dan, temm jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.